Il-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ħabbar li se jiġi rivedut il-formularju tal-mediċini tal-Gvern biex jirrifletti aċċess aħjar għal-mediċini fil-kura tas-saħħa mentali fil-waqt li jittejbu drittijiet ta' preskrizzjoni lil professjonisti. Din ir-reviżjoni se tinkludi żieda ta' 15 il-tip ta' mediċina li t-tabib personali tal-individwu se jkun jista' jordnhom direttament permezz tar-riċetta. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Nabela qal kif l-avvanzi fil-kura medika qed iwasslu għall-effettività fil-prevenzjoni u l-maniġjar tal-kundizzjonijiet relatati mas-saħħa mentali. Dan hekk kif l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa il-WHO tiddikjara li l-kisba tas-saħħa mentali sostenibbli tibqa' fundamentali għal benesseri tal-bniedem. Il-Ministru kompla li bis-saħħa tal-istrateġija għas-saħħa mentali sal-2030 dawk li jiġu bżonn dan is-servizz se jkunu qed jirċievu l-appoġġ meħtieġ, inkluż f'ambjent komunitarju. Għalhekk importanti li l-formularju tal-Gvern jiġi rivedut u aġġornat biex jingħata l-aqwa servizz lill-poplu. Bir-reviżjoni tal-formularju l-ispeċjalisti u t-tobba tal-familja se jingħataw ukoll aċċess għal servizzi speċjalizzati tas-saħħa mentali kemm fi kliniċi tas-saħħa mentali fil-komunità kif ukoll faċilitajiet oħrajn. Għalhekk meta pazjent ħajkollu bżonn waħda minn dawn il-mediċini, issa it-tabib tal-familja stess jista' jordnhom m'hemm bżonn ikun speċjalist fil-psikiatrija.